Ftit tal-mumenti wara li l-qorti kriminali sabet lil Jason Azzopardi ħati ta' disprezz lejn l-istess qorti meta ġibet filmati tal-Prim Ministru Robert Abela u tal-Ministru Jonathan Attard fil-binja tal-qorti b'mod illegali, il-kap de facto tal-Partit Nazzjonalista Karol Aquilina kien pront ħareġ sqarrija f'isem il-PN. Però One News jinsab infurmat minn sorsi ġewwa l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li Karol Aquilina ħareġ din l-istqarrija b'appoġġ għal Jason Azzopardi mingħajr ma informa li deputati nazzjonalisti. Sors qal li bħala deputati aħna ma provajna ebda stqarrija qabel ħarġet. Sors ieħor qal li stqarrija tal-partit iffirmata minn Karol favur Jason rajta l-ewwel darba fit-Times of Malta. L-istess sors qal lil One News illum kien hemm rabja kbira fil-grupp parlamentari għax din mhix stqarrija kwalunkwe, din stqarrija b'appoġġ għal persuna li xeba jinqabad jikdeb, inkluż mill-qorti stess. Jason Azzopardi huwa ta' mażra kbira ma' il-partit u li Karol jaqbad u joħroġ stqarrija ta' appoġġ għalih mingħajr ma niddiskutuha internament din mhux aċċettabbli. Bl-istqarrija tiegħu Karol rid idaħħalna kollha fil-kredu miegħu. Sa dan it-tant ma kienx id-deputat Karol Aquilina biss li ħareġ jiddefendi lil Jason Azzopardi għaliex ftit wara ħoh il-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina u ħaġa waħda ma' Jason Azzopardi tella żewġ posts fuq Facebook jgħid li minkejja l-isfidi li qed jaffaċċjaw xorta kburi bil-ħidma tagħhom flimkien. Saħansitra Azzopardi stess ikkummentalu u qallu grazzi ħabib. Ta' min ifakkar ukoll kif Bernard Grech ma wasal qatt biex jiddisassoċja ruħu minnu, anzi ftit ta' xurilu huwa kien qallu huwa riżorsa importanti għal pajjiż u anke għal partit li suppost qed imexxi. Jien naħseb li huwa riżorsa għal pajjiż. Jason Azzopardi kien deputat, kien Ministru tal-Gvern Nazzjonalista wkoll. Kien riżorsa wesit għal pajjiż u għal partit. U naħseb li għadu riżorsa għal pajjiż.